Fil-pjazza tal-Mellieħa 2 filgħaxija l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela saritlu intervista bħala parti mill-kampanja elettorali bit-tema Saħħa lil Maltin. Hawnhekk ġie mistoqsi dwar diversi temi kruċjali għal pajjiżna fosthom dwar l-aħħar żviluppi brabta mal-inkjesta tal-konċessjoni tal-isptarijiet u appella lil kulħadd tal-kalma u biex ħadd ma jaqal provokazzjoni. Meta mistoqsi dwar l-ekonomija ta' pajjiżna, Dr. Bela nnota l-andament ekonomiku b'saħħtu ta' pajjiżna li wassal biex illum għandna stabbiltà. Twassal għal dak ir-riżultat għax tagħti l-istabbiltà, jiġifieri deċiżjoni ewlenija x'kienet. Li tajna stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija. Kemm qed jibqgħu jiġu għandna kumpaniji u jgħidulek aħna id-deċiżjonijiet ewlenin dwar nespandux, inkabrux, jew nibqgħux kif aħna jew nikkontrattawx in-negozju jiġifieri nċekknuh huma fuq id-deċiżjoni li ttuna stabbiltà fid-dawl. Dik hija deċiżjoni primarja. Quddiem folla sabiħa ta' nies Roberta Bela tkellem dwar l-importanza li nkomplu nsaħħu l-komunitajiet tagħna filwaqt li nippreservaw il-karatteristiċi tal-irħula u l-bliet. Hawn nagħmel aċċent dirett tal-Mellieħa u l-inħawi tal-madwar. Ġojjelli oħra ġol Mellieħa. Selmun. Milux wis żmien dilapidat Fort Campbell. Jitkellem dwar għall-manifest elettorali tagħna wkoll. Mhux ukoll tiġi restawrata, ripristinata deċiżjonijiet oħrajn. Jekk ir-residenti tal-Manikata u tal-Adira għandhom xikunu fiċ-ċentru ta' deċiżjonijiet li jittieħdu għal-Mellieħa mhux iva r-risposta dan huma t-tip ta' deċiżjonijiet. Sa dan it-tant il-Prim Ministru nnota l-politika ta' ħsara li l-Partit Nazzjonalista għadu jħaddan sal-ġurnata tal-lum u saħaq kif l-għażla fit-8 ta' Ġunju hi waħda ċara dik favur min irid ikompli b'ħidma pożittiva għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Fit-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-Prim Ministru qal kif dan il-Gvern baqalu ħafna proġetti u miżuri xi jwettaq u għalhekk għandu jingħata fiduċja biex telf proposta li hemm fil-manifest elettorali Malta flimkien jibqgħu jsiru elf kisba. Dil-ġimgħa fej suppost nidew il-kandidatura tagħhom għall-Parlament Ewropew ma ħlif il-min se jkissru, u l-min se jattakkaw, u l-min se jniżlu għada. Hekk magħhom u l-min se jixħtu l-ħabs. Bekk irid jimxi l-qudiem dan il-pajjiż. L-għażla fidejkom fit-8 ta' Ġunju morru u ibatu sinjal ċar lil dawk kollha illi jridu jieħdu lil dan il-pajjiż lura, lil dawk kollha li jridu jieħdu lil dan il-pajjiż lura qabel 2013 jgħidulhom le dal-pajjiż mexa wisq f'dawn l-aħħar 11-il sena l-qudiem.